Il-qorti tal-appell irrevokat il-permess biex timbena lukanda minflok id-diskoteka Tattingers fit-tela tas-Saqqajja fir-Rabat minħabba li nstab li l-lukanda mhix konformi mal-pjan lokali. L-eks diskoteka kienet se titwaqqa u minfloka timbena lukanda ta' 5 tilel ta' 5 sulari. Dwar dan saret oġġezzjoni minn diversi organizzazzjonijiet, residenti u wkoll mill-Kunsill Lokali tal-Imdina. L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi u s-Sovrintendenza tal-Wild Kulturali kienu esprimew tħassib meta kienet qed tiġi diskussa l-applikazzjoni minkejja li l-iżviluppatur naqqas in-numru ta' kmamar minn 110 għal 81. Waħda mill-oġġezzjonijiet kienet dwar l-impatt viżwali fuq l-imdina u l-fatt li l-bini tal-lukanda kien jeħtieġ tħaffir konsiderevoli. L-Awtorità tal-Ippjanar kienet approvat il-permess fl-2021 u qalet li jridu jsiru studji arkeoloġiċi u ġeoloġiċi qabel kull xogħol ta' tħaffir fuq il-post. Il-każ ġie riferut lit-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar illi kien qabel li l-permess għandu jiġi revokat u mibgħut lura lill-Awtorità tal-Ippjanar peress li l-applikazzjoni ma kellix tinħareġ qabel ma jkunu saru l-istudji. Il-każ reġa' mar quddiem il-Qorti tal-Appell li issa qablet li peress li l-pjan lokali ma kienx jippermetti lukandi ġodda dan irid jiġi rrispettat. Għaldaqstant il-permess ġie revokat. Intant l-organizzazzjoni din l-Art Ħelwa esprimiet is-sodisfazzjon tagħha din id-deċiżjoni u qalet li din irrikonoxxiet l-importanza tal-pjanijiet lokali.